Insellmilkom u nilqakom għal dibattitu ieħor kif nagħmlu kull nhar ta' ġimgħa f'dawn il-ħinijiet. Is-suġġett tal-lum huwa il-ħelsien u n-newtralità. U biex jitrattaw dan is-suġġett fid-dibattitu tal-lum, miegħi bi pjaċir nilqa' fuq naħa lill-Deputat Laburista Dr. Edward Zammit Lewis. Grazzi tal-istedina. Fuq naħa l-oħra id-Deputat Nazzjonalista Dr. Beppe Fenekadami. Grazzi tal-istedina. Grazzi intom tal-li aċċettajtu l-istedina tiegħi. Biex nibda d-diskussjoni nidħlu fl-ispirtu tagħha nistieden lid-direttur itella li daqsxejn filmat. Ħbib tiegħi wieħed mill-legat il-kbar illi ħallilna l-mibki Domingo Mintoff kien ta' Malta neutrali. Malta neutrali, Malta mhux allinejata, Malta pajjiż fdat li jaħdem għal paċi. Għax jien nemmen li huwa biss hekk. U jekk ikollna l-paċi fl-Ewropa u naturalment fil-Mediterran, illi pajjiżna jista' jikseb il-potenzjal sħiħ tiegħu. Aħna rridu Ewropa li terġa' tiffoka fuq dak l-investiment importanti li hemm bżonn biex inkomplu nsaħħu il-kompetittività tas-suq Ewropew. Li s-suq waħdieni jaħdem l-istess għal kulħadd, l-aktar mbagħad foqsma kruċjali bħalma huma dak tal-mediċinali. Kien propju dan l-intervent li għamilt, jew wieħed mill-interventi li għamilt din il-ġimgħa ġewwa Brussell, illi jeħtieġ li ma jkollniex 27 suq waħdieni, ma suq waħdieni li verament jaħdem bl-istess mod għal kulħadd. Ewropa li żżid l-investiment soċjali u għalhekk li se nkompli nimbotta u nafas il-qudiem dan il-messaġġ kull fejn inkun. Mela għalhekk ħbib tiegħi ħalli nibnu mill-ġdid ekonomija Ewropea, ħalli din tkun verament Ewropa li toħloq il-ġid għan-nies. Mela, hemmhekk rajna silta bid-diskors li għamel dan l-aħħar propju l-Prim Ministru fejn jagħmel aċċenn dwar in-newtralità. Imma ħanibda bik, Dr. Beppe. Jiena għandi l-impressjoni li l-Partit Nazzjonalista ma tantx jidher li jiċċelebra jum il-ħelsien. Donnu jirreduċi s-sinifikat tagħha sempliċement li meta spiċċat il-bażi militari minn Malta. U da mhux għallum biex qed ngħid, ġifieri niftakar pereżempju meta kien hemm il-25 sena anniversarju ta' jum il-ħelsien fit-2004, il-Partit Laburista kellu joqgħod jikteb lill-Professur Guido De Marco kien President ta' Malta biex jgħidlu isma' iċ-ċerimonja għamluha daqsxejn li tirrifletti s-Silver Jubilee tal-xism, ġifieri mhux illum biex qed ngħidha din. Imma xi jfisser jum il-ħelsien għall-Partit Nazzjonalista? Ekku, naħseb jum il-ħelsien hija tappa importanti oħra fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Dan il-pajjiż issa ilu pajjiż indipendenti mill-1964, konsegwenza ta' dik l-indipendenza pajjiżna sar Repubblika, konsegwenza ta' dik l-indipendenza fil-1979 spiċċat il-preżenza militari ġewwa pajjiżna, dik li tissejħa li jum il-ħelsien, konsegwenza dik id-deċiżjoni aħna kif għatlek sirna Repubblika, f'konsegwenza ta' dik id-deċiżjoni tal-64 sirna membri fl-Unjoni Ewropea, f'konsegwenza ta' l-1964 dan il-pajjiż huwa illi hu. Jiena għadni kif smajt il-klip li għamiltu. Jiena fil-waqt li nirrikonoxxi il-kontribut kontroversjali, però pożittiv u kultant inqas pożittiv tal-Perit Domingo Mintoff naħseb illi maħniex korretti jekk nattribwixxu in-newtralità u n-non-allinjament fil-Kostituzzjoni tagħna lil Domingo Mintoff. Storikament il-Prim Ministru li daħħal il-non-allinjament u n-newtralità fil-Kostituzzjoni ta' Malta huwa il-mibki Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici. Ġifieri ejja npoġġu l-affarijiet storikament korretti. Mhuwiex korrett meta il-Prim Ministru jgħid illi il-legat tan-neutralità u non-alignment fil-Kostituzzjoni ta' Maltija huwa tal-Perit Domingo Mintoff. Perit Domingo Mintoff ma kienx il-Prim Ministru ta' Malta fil-1987, dakinhar kien Carmenu Mifsud Bonnici u biftehim mal-oppożizzjoni bid-2 terzi biddilna l-Kostituzzjoni u daħlet għall-ewwel darba fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna il-neutralità u non-alignment. Allura, fattwalment biex nkunu korretti, il-mertu huwa primarjament. Hemmhekk jidhirli daħlet l-emenda fil-Kostituzzjoni. Daħlet fil-Kostituzzjoni tal-dakinhar, paċenzja. Jista' jkun żbalta u naħseb però storikament il-mertu tal
li jkollna fil-Kostituzzjoni tagħna x'trid tkun fil-Kostituzzjoni mhux ta' statement tagħna huwa ta' Karmenu Mifsud Bonnici u mhux kif qal il-Prim Ministru attwali Robert Tabela ta' Perit Domingo Mintoff. Having said that, naħseb storikament, il-Perit Domingo Mintoff kien il-persuna li wkoll daħħal jew tkellem ħafna u forsi kellu għal qalbu l-kunċett ta' non-alignment iktar minn neutralità. Ġifieri il-non-alignment tas-sebgħinijiet u kien kuntest storiku differenti, il-non-alignment biżjarat li Nord Korea, per eżempju, li kien jippritkaw ukoll ta' Kim Il-sung, li kien jippritkaw il-politika ta' non-alignment. Ġifieri storikament, però fattwalment il-non-alignment u neutralità daħlu fl-1900, fil-1987, ukoll bl-appoġġ tal-oppożizzjoni nazzjonalista. Allura ma naħsibx li hemm kontroversja li bekk ngħidu aħna favur li Malta tkun pajjiż neutrali u non allinjat. Sallu. Ma nafx jekk għandek kummenti fuq li qal. Kummenti ħaġa storikament l-emenda daħlet kif qal l-onorevoli kif qal Beppe Fenek Adami, però ovvjament ix-xogħol u l-emendi kostituzzjonali jsiru f'kuntest u b'mod preparatorju għal xogħol li anke jkun sar qabel. Ġifieri tnej kienu jiena mhux se noġġezzjona għal dar rakkont storika x'tnej huma mexxejja laburisti kemm il-Perit Domingo kemm Karmenu Mifsud Bonnici li kienu l-Partit Laburisti ovvjament biex saret l-emenda kostituzzjonali kien hemm l-appoġġ ukoll min-naħa l-oħra li huwa xi ħaġa pożittiva. Qed nieħu pjaċir ukoll li qal Beppe Fenek Adami it-tappi kif huma, però bir-rispett kollu mhux qed ngħid għalih per esponenti oħra tal-Partit Nazzjonalista, ma rawhomx kollha tappi importanti, jiena nemmen li huma kollha importanti ġifier 1964, 74, 79 li tħanna anka fl-Unjoni Ewropea. Hija tappa li llum irridu nirrikonoxxu anka surveys illi ħarġu fl-Eurobarometer aħna t-tieni l-iktar nies li aħna feliċi fl-Unjoni Ewropea. Kellna t-taqbit tagħna fiha sakemm wasanna u li huwa proċess demokratiku. Però hija kienet tajba, però li qed jgħid il-Prim Ministru Robert Tabela wkoll il-kunċetti ta' neutralità iktar mill-kussjoni ta' non-allinjament għax il-non-allinjament ma' żmien inbidel ukoll is-sinifikat tiegħu, però neutralità kienet baqgħet u fiċ-ċirkostanzi tal-lum fejn għandna gwerra fl-Ewropa hija importanti ħafna u l-pożizzjoni. Qabel ma tkompli fuq din ma xina kelli mistoqsija x'namillek fis-sens li aħna il-Helsin ġie 15-il sena wara l-indipendenza u 25 sena qabel tħallna fl-Unjoni Ewropea. U allura f'dan l-iżvilupp soċjopolitiku ta' pajjiżna jien xtaqt nieħu l-opinjoni tiegħek dwar x'relevanza għandu llum jum il-Helsin. Imma tini ċans, ħan nismaw daqsxejn għandi klip reċenti, isma' ftit u mbagħad weġibni għaddi l-mistoqsija. Jone? Iva. Raymond Jone. Nsallimlek Rej. Esma, todu titħabbu. U taf li kollu għajxin. Daw nies minn dejjem kienu hekk. Tijom il-flus ħajberqu u tijom xejn iktar. Daw nies sewa għaltilhom dik il-ħnieżer, daw mhux ħnieżer ta' majjali. Ħankompli ndaħħal iktar opinjonijiet. Hemmhekk xat. Kif tajt, il-kliba kif tkun għaddejja? Il-klima kif tkun għaddejja, però ovvjament aħna qegħdin hawn politiċi biex ukoll nedukaw in-nies u t-tappi huma kollha importanti u dak li qed jgħid il-Prim Ministru llum. Huwa konformi ma' dak kollu, ġifieri jekk ħajkolli nieħu konformi ma' li pereżempju ġara fin-1989 kienet tappa storika oħra fejn il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Fenek Adami laqal il-Bush u l-Gorbaċov Malta. Kienet tappa importanti iva. Kienet tappa importanti il-kriżi tal-Libja ta' 2011 fej ukoll il-pożizzjoni ta' daw iż-żewġ persuni kienet importanti ukoll id-dikjarazzjoni numru 35 li ġiet innegozjata ma' trattat ta' dħul tal-Unjoni Ewropea fejn aħna żammejna l-integrità kostituzzjonali tagħna u wkoll in-newtralità tagħna anka f'dokumenti memuża ma' trattat ta' dħul fejn dak iż-żmien fit-2003 ukoll kien il-Prim Ministru Fenek Adami ħass li jisma' fil-Kostituzzjoni tagħna għandna n-newtralità u s-sigurtà u d-difiża hija xi ħaġa tagħna. Illum x'qed jgħid il-Prim Ministru Robert Tabela huwa konformi ma' dan. Il-kriżi tal-Libja l-istess. Il-Prim Ministru Gonzi 2011. F'2000 qatt attent illi ma jidħolx f'attivitajiet militari tan-NATO. Ġifieri għalkemm hemm il-Libja u għenu kien pivotal dak iż-żmien għax li hu tajjeb irridu ngħidu tajjeb,
għamel biċċa xogħol tajba. Illum il-Prim Ministru Robert Abela x'qed jgħid? Marem ma waqqafx il-proċess Ewropew, ovvjament li ma waqqafx il-proċess Ewropew, però qal tliet affarijiet u serraħ ras it-telespettaturi u n-nies li qed jarawna mela li mhux se nisselvu biex ikollna industrija ta' gwerra. Jagħmilha ħadd ieħor, però aħna mhux se nagħmluha. Mhux se jkollna mhux se ninvestu flus farmi letali u munizzjon u mhux se nibatu soldati Maltin jiġġieldu gwerer ta' ħaddieħor. Daw kienu it-tliet punti li Robert Abela iġġielet fuqhom u hemm imniżżel ukoll fil-konklużjonijiet tas-Summit Ewropew illi ħaħsieb dan kollu. Ġifieri tajt kuntest storiku Manuel biex nagħti il-kuntest illi il-mexxejja f'pajjiżna fejn jidħlu s-sigurtà u d-difiża kienu konsistenti. Allura ma nistax issa bir-rispett kollu għax qed nantiċip argument illi ngħid isma' il-Prim Ministru Robert Abela mhux konsistenti. Ma dak li qalgħu Malta u anke storikament ma li għamlu leaders ta' qabel illi kien pożittiv. Però li kien pożittiv fin-1989, fit-2003, fit-2011 baqa' pożittiv u baqa' kredibbli fit-2025. U hekk għandna nimxu bħala pajjiż. Mela, meta niġu għal din l-emenda kostituzzjonali tan-neutralità, matul iż-żmien dejjem ġrajiet u dejjem tqum di biex dwar x'inhi eżattament l-interpretazzjoni li nagħtu lin-neutralità. Ġifieri kellna ħafna stanzi fejn id-diskussjoni tqum dwar din l-emenda li kienet saret fil-Kostituzzjoni. Saħansitra anke dal-aħħar, ġifieri għandna l-gwerra tal-Russja bejn ir-Russja u l-Ukrajna ukoll għamet di x'sem tagħna x'se nagħmlu fiha. Il-Partit Nazzjonalista jaqbel mal-pożizzjoni li ħal-Gvern Malti f'di situazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista jaqbel mal-pożizzjoni li għandna fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna hija ċara ħafna li aħna pajjiż neutrali, aħna pajjiż mhux allineat, aħna nirrifjutaw li nipparteċipaw f'alleanza militari, aħna ma nistgħux inkunu bażi militari f'Malta u ma nix ikollna ebda forzi barranin barra minn Malta u ma nix nipprovdu l-faċilitajiet ta' Malta għall-operazzjonijiet militari. Però rrid nagħmel referenza għal dak li qal il-kollega għax qal antiċipani, kważi antiċipani. Il-Prim Ministru Robert Abela, bir-rispett kollu lejh, mhuwiex konsistenti. U qed jitħaq bil-poplu Malti, bibtija li qegħdin tismgħuni ġewwa darkom. Meta Robert Abela jgħidilkom illi aħna maħniex nonfqu il-flus tal-Unjoni Ewropea biex narmaw lil pajjiżna, aħna maħniex qegħdin nonfqu l-flus tal-Unjoni Ewropea biex insaħħu d-difiża ta' pajjiżna, Robert Abela qed jitħaq bikom. Ħa nispjegalkom għalfejn, mbagħad tagħmlu ġudizzju intom. Robert Abela qal aħna mhux vera taħnu fuq il-flus tal-Unjoni Ewropea biex ninvestuhom fid-difiża ta' pajjiżna. Jiena ġib daqsxejn statistika hawnhekk. Aħna pajjiżna f'dawn l-aħħar snin bis-saħħa tal-flus tal-Unjoni Ewropea li kieku mhux għali kien hemm il-Partit Nazzjonalista kollha tlifnihom, però dik issa hija storja l-lukat jaqbel li aħna membri fil-Unjoni Ewropea, ġibna iktar minn 2 miljuni biex nagħmlu biex insaħħu il-Joint Military Operations Center tal-Forzi Armati ta' Malta. Ġibna iktar minn 8 miljuni għal modernization tal-aircraft systems ta' Malta. Ġibna iktar minn 5 miljuni għal Search and Rescue Center ta' Malta. Però ħadd l-onorevoli Zammitlu sħajaj imma dak mhux fl-armamenti, għanajlek ebqedu Zammitlu is. Dan il-gvern ġa flus mill-Unjoni Ewropea biex jinvestihom fl-armamenti. U biex għatajli biex ġej, għanajlek biex ġej. Mela pajjiżna ġab petrol boat ġdida, il-P-71, offshore petrol vessel għal Malta. Dina il-petrol boat ġibnija finanzjament mill-Unjoni Ewropea ta' iktar minn 35 miljun. Tajjeb u żgur li tajjeb. U jien għamilt il-riċerka. Tħalt għalija kexxu. U għallur għal, badina petrol boat bl-armamenti u għamilt il-riċerka tiegħi. Jekk din il-petrol boat li ġibna fondi mill-Unjoni Ewropea għalija, għandix armamenti. Jina maħċ fu xajt il-Partit Nazzjonalista jew xajt il-Parlament. Jina tħalt għamilt il-riċerka tiegħi, tħalt fil-sajt professjonali serja fuq Naval Technology, ġidaw jagħmlu write-ups fuq Naval Technology u web write-up fuq il-P-71 offshore petrol vessel ta' Malta. U għatħanara jiena jekk din l-offshore petrol vessel ta' Malta għandix armamenti u jtik l-specifications tagħha u mbagħad qatt għandemma u hemm caption. Armament details. L-huma x'inhuma l-armamenti fuq il-petrol boat il-P-71 iffinanzjata bil-flus tal-Unjoni Ewropea.
U dina għandha. The vessel is equipped with a 25 mm OTO single Oriclon remote controlled weapon station, a 12.77 mm machine gun, 2 machine guns. The ship is also armed with level 2 armor. Xinu ba daw? Daw armamenti. Aħna użajna arma flus mill-Unjoni Ewropea biex ikonna l-armamenti. Usku, ħana xinu ma dawn l-armamenti? Daw flus li għamilna sowta. Ma jema nitqawx bil-poplu Malti. Aħna ġibna petrol boat bil-flus tal-Unjoni Ewropea li hija armata bl-armamenti. U mhux armamenti taċċajta, ħana jlek xinu ma daw. Dan il-famuż kanun, isqawa kanun, this is a cannon. Dan il-kanun huwa finanzjat bil-flus tal-Unjoni Ewropea. Dan huwa kanun, mhux kanun tat-toys, dan huwa kanun li jintuża tajjeb li jagħmel 600 rounds per minute u li jintuża biex jintuża effectively targeting light armor vehicles, infantry positions, helicopters, combat aircrafts and ships. Sa minna sow, ma mhux nitqob in-nies u ngħidulhom illi mhux vera nużaw fondi tal-Unjoni Ewropea biex ikollna l-armamenti, aħna għandna petrol boat armata b'kanun, bil-fondi tal-ħana spiċċa, paċenza ħana spiċċa. Mill-Unjoni Ewropea. Għandna wkoll petrol boat armata bil-machine guns. Tajjeb, dawn il-machine guns huma funded bil-flus tal-Unjoni Ewropea. Dawn il-machine guns, jina għamilt il-riċerka tiegħi fuq x'jagħmlu dawn il-machine guns. Dawn il-machine guns huma can penetrate light armor vehicles and concrete, effective against personnel and light cover. Dawna għandhom range ta' 2000 meters. Dawna għandhom round technical specifications. Iġifieri. Imma. L-argument tiegħi Manuel, jiena ma rridx li nitqobik la jien, u laqqasu ma rridkom nitqobikom. Saqsu lilkom fuskom. Għamilna sew li konna petrol boat tajba, iva. Nista' jkollna petrol boat tmur tiġdi wara l-pirati fuq il-baħar mingħajr ma jkollha l-machine guns u żgur li le. Imma titħaqx bin-nies, tibbax tajt lin-nies illi l-flus tal-Unjoni Ewropea qegħdin nużawhom biex nixtru l-popcorn, qegħdin nużawhom ukoll biex nixtru il-machine guns, qegħdin nużawhom ukoll biex nixtru il-kanun. Issa jgħidu id-dibni għajdu li mhux vera, jara s-sajt biex ġustifika. Permetti li ftit. Dottor Zambit Lewis. Per titqux bin-nies Jikkumment żgħir minna ta' dak li għatli. Naturalment il-petrobloat qatt mhux tista' tintuża għall-gwerra. Ġifieri fija id-defense technique tagħha għax kull boat ikolla bħalma l-pulizija fil-qadi ta' kbir jista' jkollu revolver biex jiddefendi imma mhux biex imur u jattakka fil-fażi ta' gwerra. Imma nħalli li Nirringrazzja lil-Beppe li qabad da' suġġett għax importanti. Mela, l-Ewropa għaddejja sitwazzjoni fejn tidħol is-sigurtà u d-difiża li tit integrazzjoni ġifieri rrid il-pajjiżi li jingħaqdu li qatt ma ġrat qabel. U qatt ma ġrat qabel għax kellha sitwazzjoni bla preċedent. U hemm programm li jismu Rearm Europe, Europe Readiness 2030. X'qed jgħid da? Qed jgħid mingħajr preċedent tal-qabel irridu mhux nużawhom għal aspett umanitarju, ġifieri il-petrol boats tagħna billi jkollhom kanun fuqhom biex huma isegwu jissorveljaw it-territorju tagħna, ma jfissirx li inti mort l-Ukrajina fuq spedizzjoni militari, issa Malta, hekk qed tgħid, għax qatturihom il-kanuni. Li m'għandniex ninvestu f'armamenti. U ġibtlek il-każ fejn ninvestu fl-armamenti. L-Ewropa trid, l-Ewropa bħalissa timporta 80% tal-armamenti tagħha għadni kemm kont fis-Senat tal-Polonja, Varsavja u ddiskutew da' suġġett. U kien hemm ukoll il-kollega tiegħek Adrian Deli hemmhekk, illi dawn qed jgħidu aħna rridu nibnu industrija tal-gwerra fl-Ewropa, għax ma nistgħux niddependu mill-Istati Uniti, minn fejn importaw 80% u noħorġu dil-ispiża kollha. Robert Abela x'qed jgħid? Qed jgħid li ma jkollniex il-petrol boats mhux ovvja, qed jgħid li ma nipparteċipawx fi spedizzjonijiet li jkunu peaceful, jew biex it-territorju tagħna neħdu ħsiebu, jew biex nissorveljaw l-immigrazzjoni irregolari. Le, dak irridu nagħmluh, irridu nipparteċipaw. U s-soldati Maltin u Għawċin irriduhu qed jiġu trejnjati. Li qed jgħid imma Rearm Europe, ġifieri li aħna nagħmlu industrija tal-gwerra fl-Ewropa biex ma nibqgħux nimpurtaw 80% tal-armi tagħna mill-Unjoni Ewropea u qalu li dil-ġimgħa stess ġewwa l-Polonja dil-ġimgħa stess. Issa taqbix magħha jien ma naqbix magħha. Robert Abela ma jaqbix magħha.
din is-sitwazzjoni. Issa, x'inhi mhix inkonsistenza, Roberta Bellet jgħidlek. Ma rridx nissellef u ma rridx nidħol f'investiment finanzjar. Ma rridx industrija tal-gwerra u ma rridx nipparteċipa fiha u ma rridx is-soldati Maltin illi issa ħalli għamiltu press conference u għet li kien hemm is-soldati Maltin u kien hemm wieħed l-Ingilterra uffiċjal Malti jikkoordina l-affarijiet bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea u għattu li imma erħila dik mhux se nsemmilek ħallija illi morna ħankun ċari li tinsemmija l-President tal-Parlament Ewropew, jiena gburi illi għandna President tal-Parlament Ewropew Maltija, però f'di għamlet ġudizzju ħażina ħari il-political judgment tagħha li marret wara 4 tim mal-President tal-Ukrajna. Qaltlu li se jagħmel il-Eurovision wara ftit u l-Eurovision apparti li ma sarx hemm. Ilna 3 snin b'xorta ħażina fi gwerra sopra korne bastonate u xi ħadd irid jirrispondi għaliha politikament fl-Unjoni Ewropea u di xtaqtek tgħidli, min se jġorri responsabilità li l-Unjoni Ewropea u l-istituzzjonijiet tagħha ġew esklużi għal kollox minn negozjati għal paċi, issa mhux għal gwerra, għal paċi fl-Ukrajina. Dik hija l-inkonsistenza. L-inkonsistenza u nalaqgħu hija tal-MPs nazzjonalisti illi votaw biex 0.5% tal-budget tal-EU immur f'daw l-armamenti li ma jriċ Roberta Bela li tiġi iktar minn 50 miljun fis-sena spejjeż għal-Maltin. Il-Maltin u l-Awċin ma jridux da, il-Maltin u l-Awċin iridu fondi għall-agrikoltura, fondi għall-edukazzjoni, għall-Erasmus, iridu koeżjoni soċjali, iridu fejn reġjuni li għandhom bżonn iktar għajnuna bħala Għawdex. Ngħinuhom iktar. Dik id-differenza tal-politika mhux iġġib li petrol boat bir-rispett kollu għax għanda machine gun fuqa, mela l-Unjoni Ewropea sejtuna speedboat biex noqogħdu nduru biha fis-sajf, bir-rispett kollu. Dik qegħdin. Il-programmi militari huma differenti u n-neutralità tagħna li ħdimtu għaliha intom ukoll tul iż-żmien u ħadtu deċiżjoni taqlija bħalma semmejtlek fit-2003 dik id-dikjarazzjoni li saret mal-Accession Treaty pereżempju kienet taqlija ħafna. Hija l-istess għax dik tatna flessibilità illi fi programmi militari nipparteċipaw jekk iridu naraw jekk mhux peacekeeping, jekk mhux biex jgħinuna nissolverjaw it-territorju tagħna l-immigrazzjoni hija priorità, però ma mmorrux niġġieldu gwerer ta' ħadd ieħor. Ma neħdux is-soldati tagħna fi gwerer ta' ħadd ieħor. Grazzi. Ħadd jgħid inkluż il-Partit Nazzjonalista li għandna nibgħatu s-soldati tagħna jiġġieldu l-gwerer ta' ħadd ieħor. Li żgur mhux qed nagħmluha bħal Roberta Bela illi 3 snin ilu kienet ifaħħar lill-President Zelensky meta indirizzana fil-Parlament Malti. 3 snin ilu Roberta Bela u għamel sow dakinhar kienet jgħid li ma jistax ikun nittolleraw li jkun hemm pajjiżi filgħodu jinvadi pajjiż ieħor u joħodlu t-territorju tiegħu u jisu ma ġara xejn. Dakinhar Roberta Bela ħalef li dan il-pajjiż ħejqa solidari mal-poplu Ukren. U mbagħad mod jiena inspjegabbli u naħseb li l-Prim Ministru Roberta Bela għandu l-obbligu jispjega lill-poplu Malti. 3 ġimgħat ilu beda jiena użajt l-espressjoni pappagalla dak li qed jgħid il-President Putin ġewwa r-Russja u ċoħe illi l-Ukrajna m'għandix ċans tirbaħ din il-gwerra, illi dak-Rajna għandha iċċedi t-territorju tagħha, illi l-Ukrajna għandha tagħmel il-kompromessi. U jiena nistidek allura, Onorevoli Zambit Luz, jekk taf, tgħidilna x'inhuma l-kompromessi illi għandha tagħmel l-Ukrajna. X'għandha ċċedi l-Ukrajna? X'għandha tagħti lir-Russja? Sa fejn għandha tagħti lir-Russja? Però ħanaqra, nerġa' niġi fuq il-finanz. Rid nagħmilek mistoqsija ma mittilekx ħallejtek tittervjeni. Mela tagħmel il-mistoqsija. Le, għaliex il-Prim Ministru tagħna qed jgħid u qala pubblikament illi qed jiggarantixxi illi ebda soldat Malti m'għandu jieħu sem attiv m'għandu jieħu sem f'attività militari Ewropea. U lanqas jissellef, jirċievi jew jikkontribwixxi xi flus li għandhom x'jaqsmu mar-Rearm Europe Plan. Inti ma taqbelx magħha di. Jiena qed ngħid. Taqbel magħha ġifieri mal-pożizzjoni li qed jieħu l-Prim Ministru? Ho paċenzja. Aħna mhux jgħid il-Prim Ministru, aħna marbutin bil-Kostituzzjoni. Ho paċenzja. Anke kif jgħid mod ieħor il-Prim Ministru, aħna bil-Kostituzzjoni tagħna marbutin ma nistgħux niġġieldu dil-famuża gwerra ta' ħaddieħor. Ħalli din hija gwerra li tiffettwana l-koll. Ħalli din hija gwerra fil-qalba tal-Ewropa u aħna parti mill-Ewropa. Però aħna ma nistaħnjawx bil-Kostituzzjoni. Jgħid xejn il-Prim Ministru, jekk il-Prim Ministru jgħid il-kontra, xorta ma nistgħux għax aħna għandna il-Kostituzzjoni tagħna
illi torbotna. Il-Prim Ministru qed jgħid ħalef illi hu l-flus tal-Unjoni Ewropea mhux se jonfoqgħu fuq l-armamenti li kien għall-Prim Ministru jħalli l-Armata ta' Malta ox mingħajr ċentesmu wieħed ta' fondi mill-Unjoni Ewropea u la kien ikonna l-petrol boat, u la kien ikonna l-control room, u la kien ikonna l-helikopter, u la kien ikonna biex naħdmu. U llum ġitlek ukoll eżempju, għax jgħidlek imma dik il-petrol boat, il-Prim Ministru jgħid ukoll ma tikwotax issa, però il-Prim Ministru jgħid ukoll illi huwa kontra li nofqu il-fondi Ewropej fuq l-armamenti. Ħalli li mar fl-Unjoni Ewropea u vot, għalfejn ma votax kontra. Għalfejn il-Prim Ministru ma votax jista' nżabtu ħalajlek għalfejn. Għax fl-istess nifs li qed jgħidha, spjegajtlek. Il-Prim Ministru u għamlet sew Malta marret għal-fondi mill-Unjoni Ewropea biex għamlet patrol boat, armata bil-kanuni, armata bil-machine guns. Il-gwerra tal-Ukrajina, qed iġġilduha bid-drones. Mela armamenti fuq l-Ukrajina u armamenti f'postiħor u ma mhux armamenti. Insom ma tridux flus, jintefqu fl-armamenti. Jiena ġibtlek l-eżempju, bil-prova, għajli li mhux vera. Jiena ġibtlek il-prova illi intom qed tużaw il-flus tal-Unjoni Ewropea biex tinvestu fl-armamenti. Titkellmu mod u tagħmlu. Mela, inti qed tgħidli illi qegħdin issa. Ġifieri billi qed tgħidli inti taqbel mal-pożizzjoni li ħal Prim Ministru f'dar rigward. Issa taqbel jew ma taqbel? Jiena ngħid illi bħala pajjiż, aħna pajjiż neutrali u non allineat u allura ma jistax ikonna soldati illi jaħdmu jipparteċipaw f'armata, f'gwerra, f'ġlied fl-Ewropa, jew xi ieħor. Mela, ħani kwota lilek, inti ftit tal-jemilu għat konferenza tal-ħabarijiet għat illi bil-pożizzjoni li ħal Prim Ministru dan qed ikisser ir-reputazzjoni ta' Malta u jdajjef is-sigurtà ta' pajjiżna. Issa, ma taħsibx li bid-dikjarazzjonijiet li saru, ħanqetini ċażda xejn. Bid-dikjarazzjonijiet li saru mill-Kunsill Ewropew u fis-Summit Speċjali, fejn hemm speċifikament iddaħlu l-paragrafi li jagħmlu referenza għal pajjiżna, ma taħsibx li daw qed ikomplu jirrikonoxxu, mhux ibattu jew idajfu r-reputazzjoni s-sigurtà ta' pajjiżna. Mela, grazzi tal-mistoqsija, Manuel. Mela, il-Prim Ministru jitkellem mod u jagħmel mod ieħor. Il-Prim Ministru jitkellem mod Brussels, jitkellem mod differenti f'Malta. U dak ikisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Tista' xi ħadd jispjegali kif il-Prim Ministru jitkellem mod Naġa ngħidlek fuq il-xanda tagħmel l-Ukrajina, ġo l-Ukrajina, ġo l-Parlament Ewropew, jew ftit ta' snin ilu u l-mod kif kellem il-ġimgħa l-oħra, mhuwiex konsistenti. Jiġri l-ikbar żball li l-ar messaġġ nistgħu nibagħtu hemm barra lil sħabna Ewropej u aħna il-prime alleati tagħna huma l-pajjiżi Ewropej. L-ar messaġġ nistgħu nagħtu lil ħbiebna fl-Unjoni Ewropea li aħna unreliable partners, aħna 3 snin ilu tkellimna mod u jisat jirrepeti il-mantra li l-Ewropa ħliet 3 snin. Kieku ma kienx hemm l-Unjoni Ewropea li f'dawn it-3 snin wafqet ir-Russja, kieku llum ir-Russja belat l-Ukrajina kollha, kieku r-Russja belat pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, kieku għandek gverra ħafna ikbar. Imma jirrepeti u xi ħadd irid jispjega. Il-Prim Ministru għandu obbligu idur fuq il-poplu Malti u jispjegalu. Jispjegalu, bat itik ftit ieħor dik wedax. Jispjegalu lill-poplu Malti għalfejn bidel id-diska. Min qed jibidlu l-ispada. Ma bidilx. Id-diska ma bidilx. Għax mill-bidu il-Prim Ministru u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Borġ irrikonoxxew it-trasgressjoni tat-territorju tal-Ukrajina b'invażjoni Russa. Ġifieri dik tlaqna minn hemm. Mela, ir-Russa nfatat l-Ukrajina. Dik il-pożizzjoni qatt ma nbidlet. Issa x'inbidel l-involviment tagħna f'azzjoni militari. Iktar maddit il-gwerra, dana taf fuq ix-konnet nitkellmu ex-President Finlandiż Niinisto li huwa konsulent ewlieni tal-Kummissarju Ewropew von der Leyen fil-Polonja għalilna mhux single market irid biss, irid single security. Jiġifieri jrid illi ninaqdu b'mod integrat dan. Illi s-sigurtaw l-industrija tal-Ewropa tant tikber li ma nibqgħux nixxu armamenti mill-Amerika. Jiġifieri dik il-pożizzjoni tagħhom. Aħna qed ngħidulhom. U li qed jgħid l-Onorevoli Fenek Adami u fissa ovvjament fil-Prim Ministru Roberta Bela x'qala u x'qaleb. Però qed naqblu, aħna qed ngħidu. Grazzi. Le, għax hemm moħħok inti mhux is-suġġett. Jiġifieri aħna qed ngħidu. Nistgħu nifhmu Manuel. Illi le għas-soldati u ħankun ċar. Is-soldati
Bir-rispett kollu, intom ħadd pjaċir li semmejt il-petrol boats, għax intom meta ħarġu s-soldati Maltin bil-petrol boats, sħabek, għamlu l-om inkjesta. U telaw il-qorti iġdu xi 60 xut bil-Prim Ministru b'kollox għaliex iddefendew l-integrità territorjali tal-pajjiż. Daqshekk teħdu ħsieb is-soldati, aħna lis-soldati Maltin u għawċin qed ngħidulhom, aħna nittrejnjawkom, aħna nidħlu fi programmi għax l-Unjoni Ewropea tina l-flessibilità. Però ebda fondi. Le tina l-flessibilità. U hemm programmi, nagħmlu programm fuq biss. U ngħidlek il-programmi kollha fejn neħdu semu u intom meta kontu fil-gvern. Intom meta kontu fil-gvern u inti kont fl-aħħar assistent parlamentari dak iż-żmien fit-2011 biex ma jaqax il-gvern għax imbagħad beda jippenikja ħanibqgħu hemm sa 2013. Kont hemm, jiġifieri assistent jidher li fil-Ministeru tal-Intern. M'għandi xejn biex Le, mhux tistema. Supposta. Jiġifieri inti għandek programmi differenti illi jidħlu fihom mingħajr ma tagħti commitment ta' self li tidħol daw il-financial institution. Aħna ma rridux li l-flus jintefqu fil-gwerer, aħna ma rridux li jkunaw parti minn industrija tal-gwerer, għax dak il-kultura tagħna u dak li għamiltu ħafna intom ukoll fil-gvern, jiġifieri ma nistax nifhem kif issa moħħkom. F'Robert Abela li kien konsistenti hemm u għaw u konsistenti mal-istorja ta' pajjiżna wkoll. Issa, x'inhu il-passa l-paċi intettilna, jiġifieri nistħu għax imur Robert Abela jgħidilhom iridu paċi, diplomazija u dialogu. Mhux hekk, jekk aħna ħdimna minn dejjem minn Helsinki mis-sebgħinijiet u qbajna dejjem fit-tmenijiet bis-saħħa tal-Prim Ministri li kollha ma noqgħodux insemmu wieħed u ieħor għax kollha ħadmu għal paċi. Issa, il-Prim Ministru Robert Abela qed jagħmel l-istess. Qed jagħmel hekk għaliex irid li pajjiżna jibqa' bil-ġid ekonomiku li għandu, li qiegħed l-ewwel it-tieni fit-tkabbir ekonomiku. Il-flus ninfqhom fil-pensjonijiet, fl-edukazzjoni, fiż-żgħażagħ tagħna ma rridux le. Żgħażagħ tagħna jmorru jiġġieldu gwerer ta' ħadd ieħor. Għaddejna storja mhux qed ngħid hekk fil-konfront tiegħek jew fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista, però għandna storja illi ġilidna gwerer ta' ħadd ieħor fl-istorja tagħna, aħna dik ma rridux. U li jagħmel Robert Abela għax inti qed li missu vota kontra bir-rispett kollu. Dak argument puerili, ġifieri inti stennejt ma nafx jiena nibda ninkwieta li Malta tiġi taħt xi Ministru jew Prim Ministru Nazzjonalista, ġifieri inti pretendejt illi Robert Abela jmur hemm u jwaqqaf proċess ta' 26-27 pajjiż bir-rispett kollu. U inti taf illi meta jkun hemm għax in-negozjajtu kont wieħed mill-esponenti, inti kont qed taħdem meta tħanna fl-Unjoni Ewropea. Id-derogi għalhekk isiru, id-derogi jsiru l-eċċezzjonijiet. Ħalli inti taċċetta il-korp ta' però inti tgħid isma' dej ma rridx nidħol fiha u hekk għamilna is-sigurtà u d-difiża. Qed ngħidlek dikjarazzjoni 35 mat-Trattat ta' dħul tal-Unjoni Ewropea li tajt eżatt preċiżament da li qed ngħid jiena. Hekk għamilna u kien għaqli u rridu naħdmu f'dik id-direzzjoni flimkien. U li tlifna taf x'inhi xorta ħażina li ma sibniex l-oppożizzjoni. Tejna f'sitwazzjoni fejn importanti għall-Mediterran, għall-Ewropa u għad-dinja. Ara fimx sew jien. Sissa, meta nara divergenzi fl-opinjonijiet mhux tagħhom ta' ġifieri ma' kull. minuta biex infehem. Għalhekk, mela. Għandek naħa li tgħidek illi il-kontribut attiv ta' Malta fid-diviża u s-sigurtà Ewropea li tinkludi nefqa fl-armamenti huwa meħtieġ biex iservi ta' deterrent milli tinqala gwerra. Dak huwa xenarju. Ix-xenarju ieħor li qed ifissrinna anke Edward hawnhekk huwa illi hemm bżonn illi naħdmu għal paċi permezz tad-diplomazija, tad-dialogu, jiġifieri altru milli nieħdu sehem f'xi mod li mmissu ma' armamenti jekk irridu nevitaw gwerra. X'inhi l-pożizzjoni? Il-pożizzjoni raġa, x'inhu r-rwol ta' Malta? Il-rwol ta' Malta huwa pajjiż neutrali u non allineat. Mela li Malta tieħu sehem f'gwerra u tibgħat is-Sudan tagħha huwa kollha narrattiva biex lilkom jipperswadukom li hawn xi ħadd irid jibgħat il-uliedna jiġġieldu l-gwerra ta' ħadd ieħor. Le, aħna kontra jinfatu l-uliedna jiġġieldu l-gwerra ta' ħadd ieħor, però mbagħad hemm realtà wkoll fl-Ewropa. Ġifieri hemm realtà llum illi għandek l-aggressur ir-Russja dal-bieraħ qiegħda tgħeddet fuq il-kwistjoni fuq il-move li għamlet l-Amerika fuq Greenland, il-bieraħ il-President Putin da li suppost wasal biex niftehmu miegħu u ħafna teħid blidej u suppost wasanna. Il-bieraħ beda jgħeddet idħaj skala s-sitwazzjoni ħabba l-pożizzjoni li tieħu l-Amerika fuq Greenland. Hemm realtà.
u nkunu boloħ. Jekk naħsbu li l-Ewropa, li l-pajjiż tal-Unjoni Ewropea mhux se reaġixxu, mhux spjegati li dawk il-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li għandhom il-border tagħhom imissu mar-Russja. Mhux spjega li dawk il-pajjiżi viċin l-Ukrajina. Jiġifieri li ma nifhmux illi jinħass il-bżonn fl-Ewropa u b'mod partikoli f'ċerti pajjiżi tal-Ewropa illi hemm bżonn jistidu d-difiża għax ir-realtà li l-klim sabiħ nistgħmillek l-isbaħ diskors fuq il-paċi. Però li bid-disbaħ diskors fuq il-paċi dan il-lejl faqgħu kull mem ġo Kiev bil-bombi. Dik ir-realtà. U allura sajdu n-nies dem barra, l-nies tagħhom daw. X'iridu jgħidulhom li noqogħdu nitkellmu l-klim sabiħ tal-paċi jew nippreparaw għar-realtà li jippreparaw għar-realtà tagħhom li da jista' għandek pajjiż bħal Russja li jinvadihom. Jiġifieri jiena nista' narġa' ngħid nagħmel l-isbaħ diskors li nistgħu nagħmlu. Jiena li nitlob li f'dan il-pajjiż ikonna il-konsistenza. Jiena nitlob illi lilkom li jismaw qed intismawna ma jitqux bikom. Dan il-pajjiż, pajjiżna, id-difiża tiegħu ħadet spinta l-qoddim għax kien hemm fondi mill-Unjoni Ewropea. Mhux miljun ta' sinjuri, 20 ta' miljuni. Dawk, Robert Abela, qed jgħid jiena mhux se jiena rrid il-mediċini, rrid hekk, meta dawk huma fondi earmarked biex issaħħaħ id-difiża ta' pajjiżna. U spjegajt li fil-proċess biex nitħassaħħu id-difiża ta' pajjiżna u għandna nsaħħu d-difiża ta' pajjiżna, aħna investejna fl-armamenti. U di Robert Abela jaħbilkom. U jiena ġejtaw u kxiftilkom. Investejna fl-armamenti bil-fondi tal-Unjoni Ewropea biex niddefendu lilkom iċ-ċittadini, biex niddefendu lis-soldati tagħna meta joħorġu fuq l-ibra tagħhom. L-aħħar kelma minna għal seħbi Beppe u appuntu dak li għamil Robert Abela. ċifir Robert Abela jifhem sensittiv fis-sitwazzjoni tal-Polonja, pereżempju, pajjiż li għandu storja pjuttost turbolenti, kellu problemi kbar, u inkwetat anka tkun fil-pajjiż tħoss l-inkwiet li qiegħed border. U iridu daw qed jaspiraw illi jkunu l-ewwel 10 fid-dinja mid-dinja kollha qegħdin mal-ewwel 15-20. Perdu l-ewwel 10 fl-industrija tal-gwerra. Jiġifieri għalhekk ivvota għax Beppe għalli għalfejn ma votax, għalhekk ivvota favur, għax huwa sensittiv għal di situazzjoni, però fil-waqt li hu sensittiv, wan irid jissalvagwardja u s-salvagwardja n-neutralità tagħna, hekk kif għamlu l-mexxejja ta' qabel. U tu irid jissalvagwardja s-soldati Maltin u għawċin. Issa, il-programmi ma nħaltux il-passart mal-kaboċċi. Ir-Rearm Europe huwa biex ikun hemm armata u koordinament militari biex ikun hemm anke jista' jkun hemm truppi li jmorru l-Ukrajina. M'għandix taqsam ma' programmi illi jkun hemm anke tan-NATO stess għax hemmhekk għadna attenti fejn nidħlu biex ikollna għajnuna militarja biex nittrejnjaw is-soldati tagħna, dak se nibqgħu nagħmluh. Jiġifieri hemm il-konsistenza. U li qed jgħid Robert Abela issa ħanuża ma qalx it's them time illi noqogħdu nonfqu l-flus l-armamenti kif għamlet il-President Mezzola u qal it's them time illi l-Ewropa tieħu l-proċess tagħha. Però nibqgħu ninvestu il-paċi u Malta hija interlokutur storiku tal-paċi u hekk irridu naħsbu, hekk irridu nibqgħu għaddejn u hija ma nintilfux. F'dal l-Ingliż jgħidulu bickering, għax Robert għalhekk u Robert għalhekk. Ħa deċiżjoni tajba, il-pajjiż għamel il-pożizzjoni tiegħu, riservi tiegħu skont it-trattati u nistenna li l-Partit Nazzjonalista għal darba jappoġġjana f'sitwazzjoni bla preċedent tankwiet fil-Mediterran, fl-Ewropa u fid-dinja. Ejja ma nitilfux din l-opportunità, grazzi. Bali iktar mistoqsi x'nagħmel imma l-ħin. Int nhar il-ħadd se tiċċelebraħ jum il-ħelsien? Jiena nhar il-ħadd jum il-ħelsien tħawwaġġ nhar it-tnejn. Nhar it-tnejn. Imma biex tibda nofs il-lejl. Stafejna fien, għas il-Partit Laburista ma jċelebraħ nhar it-tnejn, se jċelebraħ nhar il-ħadd. Naħseb il-nhar it-tnejn il-poplu Malti jiftakar f'din il-ġurnata importanti fil-ta' pajjiżna u m'għandix dubju kien ħafna ġnies li jtiħarġu li din il-ġurnata wkoll ta' mistrieħ. U meta tiġi nhar ta' tnejn ngħidu kif irid. Tinżil la kasa l-iktar. Nħeġġu l-Maltin u l-Awċin jattendu moment storiku u li għadu relevanti sal-lum allura nħeġġu l-Maltin u l-Awċin jiċċelebraw il-ħattu tnej. Mela, nirringrazzjakom ħafna tas-sem tagħkom, kif nirringrazzja lilkom illi segwuna id-dibattitu tagħna jieqaf hawn, il-konklużjonijiet tagħmluhom intom minn darkom. Jien ukoll nawguralkom il-festat tajba, grazzi u l-lejla tajba.